Il-viżjoni fit-tul fejn jidħol żvilupp l-art pubblika u l-problemi tal-kirjiet għoljin kienu 3 punti diskussi waqt laqgħa li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kellu mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA. Il-laqgħa saret fuq stedina tal-Partit Nazzjonalista lill-MDA u għaliha kien hemm preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley u x-Shadow Minister għall-ippjanar u s-suq tal-proprjetà Martes Portelli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li rridu naraw għalfejn il-kirjiet tal-proprjetà olew daqshekk u x'jista' jsir. Qal anke li rridu nibżgħu għall-art pubblika hekk kif hu fatt li minnha ma tantx għandna. Hawn sostna li l-Gvern ikun min ikun u obbligat li jiżen l-aħjar użu għall-art pubblika. Il-bżonn ta' pjanar fit-tul, mhux biss fis-settur tagħhom, imma ippjanar fil-pajjiż. It-tieni punt li semmejna waqt din il-laħa kien l-importanza illi il-Gvern jagħti fuq l-art pubblika. L-art illi hija xi ħaġa prezzjuża, m'għandniex ħafna, u dil-art meta l-Gvern qed jiddisponi minnha irrid għax hija l-art tan-nies public land jara kif tintuża bl-iktar mod għaqli, hemm bżonn għall-ewwel nirrikonoxxu lejn il-problema. Impoġġu bil-qiegħda biex naraw kif tista' tissolva u nibdew nieħdu r-responsabiltajiet b'liġijiet illi jibdew jikkejterjaw għal min qiegħed l-iktar fil-bżonn. Saħaq anke kif dan l-aspett il-Gvern m'għandux jikkompeti mal-privat, iżda fuq kollox matul il-laqgħa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fejn jidħol is-settur tal-kostruzzjoni hemm bżonn li naħsbu aktar fit-tul f'dik li viżjoni għal dan is-settur li jimpjega ma' 37,000 persuna. Minnaħa tiegħu il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal li jekk mhux se nkunu sensittivi għall-ambjent se nitilfuh. Dan fil-waqt li ammetta li f'pajjiżna għandna żvilupp żejjed. Sandro Ketkuti qal li jaqbel mal-kap tal-Oppożizzjoni li rridu nibdew nippjanaw aħjar għaliex inkella hemm jibdew jinħolqu l-kontroversji. Kienet laqgħa fruitful ħafna, naħseb li bdejna fid-direzzjoni tajba. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien diġà intlaqa tajjeb mill-AGM kemm huwa kemm id-diskors li għamel viżavi l-industrija tal-proprjetà f'pajjiżna. Naħseb li llum kienet laqgħa kordjali ħafna, laqgħa li se twassal għal aktar diskussjonijiet fil-futur qarib. Il-President tal-MDA qal anke li hemm bżonn li jiġu nfurzati aktar il-policies dwar il-bini għaliex sfortunatament ataw min jabbuża. Matul il-laqgħa, l-MDA ippreżentat lill-Partit Nazzjonalista dokument li sar mill-KPMG dwar il-proprjetà fis-suq ta' pajjiżna.